Ir-rapport annwali tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS juri li matul is-sena li għaddiet il-Fondazzjoni ħadmet ma' aktar minn 24,600 persuna. Fit-tnedija tar-rapport il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti qal li fl-2024 kien hemm kważi 26,000 każ, kważi d-doppju tan-nies li talbu s-servizzi tal-Fondazzjoni fl-2013. Bejn l-2023 u l-2024 biss, it-total ta' każijiet żdied b'4.3%. L-iktar 5 servizzi mfittxija kienu għal problemi marbuta ma' saħħa, abbuż fuq it-tfal, vjolenza domestika, abbuż ta' sustanzi jew alkoħol u problemi ta' saħħa mentali. Il-Kap Eżekuttiv kompla jgħid li s-sena li għaddiet rat ukoll investiment rekord ta' aktar minn 30 miljun euro b'aktar minn 1,000 impjegat li l-maġġoranza tagħhom huma professjonisti li jaħdmu direttament mal-klijenti. Naħseb ir-rapport l-ewwel ma jelenka huwa n-numru kbir dejjem jiżdied ta' nies li jfittxu l-għajnuna tagħna li kif irrimarka is-segretarju permanenti huwa grazzi wkoll għall-investiment dejjem jiżdied li qed isir fil-fondazzjoni. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li l-entitajiet fih dan il-fondazzjoni fosthom l-appoġġ u s-setqa qed ikunu aktar aċċessibbli u n-nies qed ifittxuhom għax jafu li kapaċi jagħtuhom l-għajnuna pjan individwali u fit-tul. Saħaq li azzjoni fil-waqt twassal għal direzzjoni pożittiva u għalhekk appella biex dawn in-nies jingħataw it-tieni u t-tielet u r-raba' ċans fejn hemm bżonn.